L-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi instab ħatim il-qorti li kideb fuq deputat laburista Carmelo Abela meta qal li dan kien assoċjat ma' kriminali u anke involut fil-hold-up tal-HSBC tal-2010 u ġie kundannat iħallas id-danni lill-Abela fl-ammont ta' 7,000 euro. Il-qorti sabet li ma kienx minnu dak li allega Azzopardi fuq Abela meta f'dikjarazzjoni fuq Facebook f'April tal-2021 indika li meta kien impjegat tal-istess bank, id-deputat laburista kien kompliċi f'waħda mill-akbar serqiet li ġew ppjanati f'pajjiżna u kien imwiegħed is-somma ta' 300,000 euro għal semu. Il-gidba ta' Azzopardi kienet imġebda wkoll biex tinkludi l-akkuża li Abela għadda xi filmati interni tal-bank lil kriminali iffaċilitalhom l-aċċess għall bank fuq ġewwa u saħansitra ta' istruzzjonijiet biex jitwettaq ir-reat. Carmelo Abela mill-bidunet kien dejjem ċaħaddan l-akkużi infondati li l-ewwel ma semmihom kien Vince Muscat il-Koħħu involut fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Issa Abela ingħata raġun mill-qorti fis-sentenza tagħha fil-kawża tal-Ibel l-istess deputat kien fetaħ kontra Jason Azzopardi fejn stab li dawn biss kienu invenzjonijiet. Fis-sentenza tagħha l-qorti preżeduta Maġistrat Rachel Montebello ikkundannat il-mod irresponsabbli li mexa bih Azzopardi meta flok kien diligenti qabel ippubblika l-allegazzjonijiet dwar reat maġġuri derlu li għandu raġun jasal għal konklużjonijiet tiegħu. Il-qorti fakret li l-jett tal-libertà tal-espressjoni ma jista' qatt jiġi interpretat bħalli kieku jagħti protezzjoni lil min jippubblika kif ġipu laħaq fuq mezzi soċjali aċċessibbli lil firxa wiesa persuni u b'mod indefinit tali akkużi li kapaċi effettivament iħassu reputazzjoni ta' individwi mingħajr ma jiġi aċċertat li teżisti bażi fattwali konkreta. Għaldaqstant iddikjarat li l-kidba ta' Azzopardi il-belluża u malafamanti fil-konfront ta' Carmelo Abela. Dwar dan ikkummenta il-Prim Ministru Robert Abela li fuq il-medja soċjali reġa' tenna li tfih ta' tajn bl-iskop li forsi eħel xi ħaġa m'għandu qatt post fis-soċjetà u enfasizza li se jkompli jieqaf lil dawn it-tip ta' kampanji intiżi biss biex iħammġu u jirrovinaw individwi li għandhom ħafna x'joffru l-pajjiż.